L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-preżentazzjoni tal-Verġini Marija fit-Tempju. Aħna normalment li niftakru huwa l-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju minn Ommu Marija u minn Ġuseppi u li anki huwa wieħed mill-misteri tar-Rożarju. Ma f'dal każ illum qed nċelebraw il-preżentazzjoni ta' Marija fit-Tempju. Ġifieri ta' meta kienet għadha żgħira fl-età xi 3 snin u ġiet ippreżentata fit-Tempju konsegrata lil Mulej li kienet mimlija bl-Ispirtu Santu u li għexet ħajjitha dejjem b'rabta mar-rieda ta' Alla. Tfakkarna wkoll din il-ġurnata fil-konsegrazzjoni tagħna għax aħna lkoll bil-magħmudija ġejna ikkonsegrati lil Mulej. U sejħa hija li ngħixu din il-konsegrazzjoni tagħna bl-istess spirtu ta' Marija, jiġifieri b'rabta mar-rieda ta' Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-Quddiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Law takun min jemmen fik Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej qed innatuġih il-Verġi Mqazza Marija ħnu niċċelebraw it-tifkira glorjuża tagħha. Bit-talb tagħha li aħna wkoll nieħdu bħalna mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li għalna miegħek jgħixu jissantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex filena bint Sion, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, din kelma tal-Mulej. U kotra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-Mulej, u huma jkunu l-poplu tiegħi u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-Mulej tal-eżerċ tibatni għandek, u l-Mulej jieħu l-Ġuda bħala semmu mill-wirt fl-Art Imqazza u jerġa' jaħtar il-Ġerusalemm. Żommu skit quddiem il-Mulej, intom il-ħajjin kollha, għax hu stembaħ mill-amara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali, ħinja int Verġini Marija li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern. Ħinja int Verġini Marija li ġibt fid-dinja il-bin il-Missier Etern. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħed għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Flimkien ħinja int Verġini Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern. Għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Flimkien ħinja int Verġini Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret il dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u għollaġ kejknin. Mela b'kull ġid ilminu bil-ġuħ u l-għonja bagħthom il-barra b'xejn. Flimkien ħinja int Verġini Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-Missier Etern.
ħasib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wieqed il-missirijietna b'risq Abram u nislu għal dejjem. Flimkien ħinja int Verġni Marija li ġibt fid-dinja l-bin il-missier etern. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien kif Ġesu kien qiegħed ikellem in-nies, ġew ommu u ħutu waqfu barra u fittxew li kellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra ifittxu li kellmuk. Iżda hu wieġeb il dak li kellmu qallu, min hi ommi u min huma ħuti. Imbagħad mettidu lejn id-dixxipli tiegħu u qal, dawn ara huma ommi ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Dan huwa il-kliem ta' Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mattew u jgħid hekk Ġesu meta ġew jgħidulu waqt li kien qed jitkellem mad-dixxipli, ġew jgħidulu li ommu u ħutu tfisser rabatu bil-kliem tal-Evanġelju. Ommu u rabatu kienu qegħdin barra ifittxu li kellmuh. Kont tistenna li jiskuża ftit ruħu Ġesu ma' dawk li qed jitkellem u jmur jara x'iridu ommu u qrabatu. Imma Ġesu minflok mar kompla jitkellem. U forsi nistaqsu ma' dana Ġesu ġab ruħu nuqqas ta' rispett lejn ommu u qrabatu, qisu ma jimpurtax minnhom jew ma jagħtix każ tagħhom. Għax Ġesu li jagħmel huwa mettidu lejn id-dixxipli u qal min huma ommi u ħuti. Dawn ara huma ommi u ħuti. X'kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri dak huwa ħija u oħti u ommi. Mhuwiex kliem dan ta' nuqqas ta' rispett jew għax Ġesu ma jimpurtax. Imma meta tarah fil-fond tinduna, anzi, li qed isemmi l-isbaħ karatteristika qabel xejn ta' ommu ta' Marija illi fittxet li tagħmel ir-rieda tal-missier. Fil-fatt, Marija meta niltaqgħu magħha fl-Evanġelju l-ewwel darba fit-tħabbira tal-mulej meta l-anġlu jiġi u jħabbrilha li il-pjan ta' Alla huwa li ssir omm Alla, hi għall-bidu ma setgħetx tifhem u staqsiet u mhux bilfors femet kollox, imma meta għarfet li dik ir-rieda ta' Alla qalet ara jiena il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U nafu li Marija mhux dik biss qalita, imma din għexita ħajjita kollha. Għexita sa l-aħħar mument meta kienet taħt is-salib ta' Ġesu.
u hemm qiegħda tbati miegħu. U l-parir li Marija tat huwa l-istess ukoll. Il għaliex fit-tix ta' Kana hemm dawk il-kliem li Marija tgħid illi huma il-parir tagħha lil qaddejja għamlu dak li jgħidilkom hu. U dan huwa l-aħħar kliem imniżżel fl-Evanġelju li qalet Marija. U jaqbel eżattament ma' l-ewwel ġrajja meta naraw il-Marija tgħid jiena l-qaddejja tal-mulej isir minni skont kelmtek. U għalhekk f'Marija aħna għandna dik li għexet mod sħiħ dan li Ġesu qed jgħid hawnhekk, kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri. Qabel xejn għandna l-isbaħ eżempju f'Marija. Hemm fil-fatt ġrajja oħra li taqbel eżattament ma' din fl-Evanġelu skont San Luqa meta Ġesu kien qed jitkellem u kien hemm waħda mara u bdiet tgħajjed qaltlu ħini l-ġuf li ġiebek u s-sider li rdajt. Tfaħħar lil Marija, lill-ommu. U Ġesu qalilha imma aktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla jħarsuha. Hi faħret lill-ommu għax ommu. U Ġesu faħħar lill-ommu qabel xejn għax hi semmet il-kelma ta' Alla u ħarsitha. Dik il-mara tkellmet fuq xi ħaġa li Marija biss se tkun bħala ommu. U Ġesu tkellem fuq xi ħaġa li Marija kienet ma li aħna lkoll nistgħu nagħmluha. Li aħna nisimgħu kelma tal-Alla u nħarsuha għalhekk is-sabiħ ta' dal-kliem ta' Ġesu llum huwa li lilna irid jgħoddna parti mill-familja tiegħu, membri tal-familja tiegħu. Aħna bħal Marija infittxu li nagħmlu r-rieda ta' Alla u li ħajjitna nixjuha tas-sew tal-Ispirtu. Jew nitolbuh illum il-mulej speċjalment dik it-talba li nagħmlu waqt il-missierna ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. U nitolbuh biex aħna nixju tas-sew dal-Ispirtu sabiħ ta' Marija illi infittxu li nagħmlu ir-rieda tal-missier f'ħajjitna u nkunu tassew għalhekk membri tal-familja tiegħu. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna bħal ommok Marija infittxu dejjem li nagħmlu r-rieda tiegħek f'ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta. Nitolbu mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn dbatija fil-mart tagħhom għalihom u għall-familji tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem inħarsu u nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek u nitolbu ma' speċjali għal dawk il-pajjiżi li nibatu minħabba l-vjolenza u l-mibeda bħal l-Ukrajina u postijiet oħra u nitolbuk ħafna biex ikunaw il-paċi f'dawn il-pajjiżi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu, għat-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ferħanin fit-tifkira ta' ibnek se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru kemm inta naġa fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma li iżjed illum fit-tifkira tal-Verġin Qazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tjieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek ibnek għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqha l-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Biħettajja kolla tal-anġli ferħana l-dejjem qudiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom inqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnejna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk biex ikun jisħoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin nagħmlu l-festa tal-Imqazza Verġni Marija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Nhar il-ħamis li ġej 24 ta' Novembru l-Arċisqof Charles Scicluna jiċċelebra 10 snin minn meta ġie konsagrat isqof.
Dakinhar kulħadd mistieden jattendi għal qudiesa li tibda fis-6:09 ta' filgħaxija fil-Konkatedral. Dan ir-rożarju nitolbu għal persuni li huma waħedhom jew li jħossuhom waħedhom biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna smat tal-tagħna ejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern. Ħuġġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġri biżżeħ li isna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Ħuġġenna l-irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru tal-ferħ
Meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni jammel. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu affrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murimija kibir kinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern, u ġener kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitta Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi saħnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġener kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiedi saħnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera l-wieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu nolqu f'dan l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-trufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li trid int kif fis-sema jdafart. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina d-daħalniex fit-tiġrib iż-żehlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-Atlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اغفرلنا نطالبوك مولاي. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطالبوك مولاي. ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina Itlob għalina qaddieshom Alla. biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek Mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraslu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek li l-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult, qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blajda dak li reħħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.